B'investiment dirett barrani ta' 30 miljun euro, il-kumpanija SR Technics se tkompli tkabbar l-operat tagħha f'pajjiżna biex hekk se toħloq Erba mitt impjieg ġdid. Dan tħabbar meta fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Gvern u SR Technics li se jkun qed iwassal għal tkabbir fl-operat ta' din il-kumpanija li tagħmel manutenzjoni u tiswija tal-ajruplani. Il-ftehim se jwassal għal bini ta' 6 bay hangar. Din il-kumpanija diġà tħaddem mal-160 impjegat u b'dan l-investiment ifisser li fuq medda ta' 3 snin se timpjega 560 persuna. Mario Gali għal-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise qal li dan l-investiment mhux biss ser iwassal għal ħolqien ta' aktar impjiegi iżda wkoll xhieda ta' aktar sforz biex isir taħriġ fost l-istudenti f'dan il-qasam. Però qed isir ħafna sforz biex inkomplu nittrenjaw in-nies das-settur. Fil-fatt il-Gvern alloka somma sostanzjali ta' flus għall-edukazzjoni, għall-imkast biex ikomplu jiġu mħarsa nies diversi skills l-iktar li għandhom xaqsu mal-aviation technical services biex mhux biss l-SRT li qed tikber imma anki s-settur l-oħrajn tal-MRO ikollhom in-nies neċessarji to sustain il-business tagħhom. Il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona qal li SR Technics f'Malta qed tikber b'rata impressjonanti u fakkar li l-EasyJet għażlet li testendi l-kuntratt tagħha ma' din il-kumpanija għat-tiswija u manutenzjoni tal-ajruplani tagħha għal 5 snin li ġejjin. Chris Cardona qal li dan l-investiment juri li fl-aħħar snin Malta żviluppat preżenza qawwija fis-settur tan-negozju tal-avjazzjoni. Llum il-ġurnata dan il-pajjiż ftit iktar minn 4 snin irnexxielu joħloq cluster tal-avjazzjoni anke permezz tal-fondi li ġibna mill-Unjoni Ewropea sabiex nibnu il-hangars li llum hemm f'Safi Aviation Park. Żied jgħid li dan il-Gvern kienu għadu impenjat li jiżgura li dan is-settur tal-avjazzjoni jkompli jiffjorixxi u jikkontribwixxi għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Fil-fatt sa Ottubru tas-sena l-oħra dan is-settur kellu 1500 impjegat full-time, 5% aktar minn fuq is-sena ta' qabel u kien responsabbli għal 7% tal-impjiegi fil-manifattura.